Reazzjonijiet imħalta għall-aħbar li mhux se jinbih aktar ikel mhux nutrittiv u xorb bit-zokkor fl-isptar Mater Dei. L-għada li sar magħruf li fl-isptar mhux se jibqgħu jinbijaw prodotti bit-zokkor li mhux tajbin għas-saħħa, One News staqsa lil xi nies biswit il-binja ta' Mater Dei jekk jaqblux ma' din id-deċiżjoni. Il-maġġoranza tagħhom, speċjalment dawk bid-diabete li jafu riperkussjonijiet ta' ħajja imsejsa fuq ikel mhux tajjeb għas-saħħa, irrikonoxxew l-iskop wara din id-deċiżjoni li tieħdet bħala messaġġ ċar favur stil ta' ħajja iżjed b'saħħitha. Naħseb li tajjeb ħafna jienu. Sewwa jagħmlu għalija sewwa jagħmlu. Xi ħaġa l-ġitu. Hemm bżonn li niċċaħdu minn ċerti affarijiet. Hemm ħafna diabetiċi għax iħobbuh il-ħelu jabbużaw. Ħalla jkun oġġett tajjeb hu, se xtajt ħażinu. Naqbelija. Naqbel iva. Taħseb ħaġa tajba. Naqbel iva, illa għaliex ikun jgħid joħosib is-saħħa tiegħek, għax jiena ngħid għalija diabetika u ma naħux zukkor. Imma wara l-imrat. Sewa, imma wara li timbrat imbagħad kullu għal ta' xejn. Kien hemm ukoll min ma kienx tal-istess fema. Ma naħsibx li naqbel magħha għaliex dak li jkun imdorriħu zokkor. Forsi mal-kafè u x'nassum jiena. Mhux ħaġa sewwa. Għaliex imma? Dak li jkun l-għanet veru li se jkun ippreparat. Sewa la bissajati għaw iġib miegħu bħal mamiltin. Nurses ikunu jafu li dak il-pazjent huwa diabetik, allura lilu ma jtuħx. Ma mhux tippreveni għal persuni oħra biex ma jaqbadhomx pereżempju. Ma naqbilx miegħek. Illa għaliex kulħadd għandu dritt li jiddeċidi dwar x'jikol u x'ma jikolx. Ingliż li jgħix Malta irrikonoxxa li l-obeżità hija problema madwar id-dinja. U ma' One News qal li għalkemm jemmen li dinja direzzjoni fi triq it-tajba jinsab xettiku dwar kif il-Maltin jirreaġixxu għal din l-aħbar. From my point of view, it's a good idea, but I can't see the Maltese liking the idea. Dan il-pass ittieħed bħala parti minn istrateġija tad-Dipartiment tas-Saħħa Pubblika u Prevenzjoni tal-Mart dwar il-pistajja pas-saħħa tul il-ħajja sabiex b'mod holistiku jindirizza l-piż u l-mart kroniku. Bil-kantin tal-Isptar Mater Dei fl-isfond, id-direttur tad-Dipartiment Paula Vassallo innotat li l-pazjenti diġà jingħataw ikel tajjeb għas-saħħa. Għaldaqstant dawn il-bidliet se jaffettwaw l-aktar l-ikel li jinbih fil-kantins u fil-vending machines. Hawnhekk l-isptar l-istituzzjoni tas-saħħa. Allura importanti li anki dak il-messaġġ li aħna qed nagħtu meta nitkellmu meta noħolġu qed inwettquh. Biex dan huwa sinjal ieħor konkret li d-Dipartiment tas-Saħħa Pubblika u Prevenzjoni tal-Mart qed imexxi bl-eżempju. Dawn l-eżempju huma mod ċari kif aħna ħanimplementaw u kif nistgħu ngħixu stil ta' ħajja ħafna ħjar.